Id-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei qed jibbenefika minn aktar tahriċ barra minn ċtutna. Permezz ta' programm ta' skambju bejn Malta u n norveġja infermiera Maltin qed jagħmlu esperjenza ta' xogħol fi' isptar fin-Norveġja. Minna naħa l-oħra, studenti Norveġiżi li qed jistudjaw il-mediċina qed jassistu lil dawk kollha li jiġu fl-Dipartiment tal-Emerġenza ta' Mater Dei. Ħala pa parti minn dan l-iskambju fil-ġemat li għaddew tlet infermiera li jaħdmu fil-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei, Lorenz De Bono, John Zammit u Dan Briffa, għamlu esperienza ta' xogħol fil isptar fin norveġja Uma intażlu wara li għaddew minn intervju intensiv, permezz ta' din l-esperienza tlet infermiera Maltin raw xieġri fil isptarijiet Norveġizi u bl-esperienza ta' xomemmek i fuq il post tax xogħol għaw Malta. Intant lil Mari Nilsen, studenta Norveġiża li għed studja l-medicina, ser tkun qed tamel l-istudji taħħa fil-Dipartiment tal emerġenza u Inċidenti kifu kol fil-kura intensiva ta' Mater Dei. Nilsen hija għed t studenta norveġiza li ġit Malta bħala parti minn programm ta' talim bejn Malta u n-Norveġja. Jasser tkun qed isegwida kollu li jiġri fl-isptar u anki toħreċ fuq każijiet ta' emerġenza mat-tobba u infermiera tad-Dipartiment tal-Emerġenza. Jesser tibqa' Malta sal 10 ta' Diċembru. Min-naħa tiegħu, il-Ministru tas-Saħħa ġo Kassar faħħar il-kollaborazzjoni li teżisti bejn Malta u n-Norveġja, Għalli li dan huwa pass importanti billi qed isir b'kollaborazzjoni bejn is-settur tal-edukazzjoni privata, is-settur tas-saħħa ta' Dei u l-programm Leonardo ta' l-Unjoni Ewropea.